Il-Gallerija Maltija, tradizzjoni li tmur lura mijiet ta' snin u li evolvit minn dawk tal-ġebel fis-seklu 17 għal dawk tal-injam imżewqa b'kuluri li jiġbdu l-attenzjoni ta' kull min jgħaddi mit-toroq Maltin. Il-Gallerija miftuħa imnaqxa fil-ġabla Maltija hija l-iżjed stil ta' gallerija antika li nsibu f'Malta. Dan konsegwenza tal-fatt li pajjiżna xott mis-siġar li minnhom isir l-injam, iżda nfawwar b'ġebel artab tajjeb għal kostruzzjoni. Dawk tal-injam bdew iżidu l-popolarità f'nofs is-seklu 18 fil-Belt Valletta, wara li kienu ħafna li bdew jikkupjaw il-Gallerija Majestużi tal-Palazz tal-Gran Mastru. Jesmond Jones, mastru daxxa li ilu jaħdem fuq dawn il-galleriji flimkien magħhom ma' missieru għal madwar 50 sena f'ħanut f'Ħattart, għal Moa News li minkejja li din hija tradizzjoni antika ħafna għadha mfittxija bil-bosta mal-Maltin. Żied jgħid li l-iskema rrestawra darek kienet ta' sostenn biex terġa' tingħata l-ħajja il-Gallerija Maltija li għadha tagħmel parti importanti fl-istil tal-ħajja tal-poplu Malti. Iva, bħala domanda bħalissa u domanda kbira u anke żgħażagħ, speċjalment żgħażagħ għax kulħadd qed jipprova jixxi daqsxejn l-antik u hekk. Issa b'inizjattiva tal-Gvern ir-restawra darek reġa' qed jgħinhom għat-tieni darba u dik tagħti boost ħafna u biex ma sudax ikoll min jaħdem gallerijiet u aperturi u hekk ikollu xogħol tagħhom. Jesmond spjega ma' News li dawn il-galleriji jinbnew minn injam magħruf bħala tal-aħmar u qal li minkejja li t-teknoloġija kibret xorta jirrikjedu proċess rigoruż ta' madwar 6 sigħat. Tieħu l-qisin neċessarji kollha, titkellem daqsxejn mal-klijent u kollox, ħataraw l-affarijiet kif huma ġejjin, eċċetera. Fimni tibda titqatta l-gallerija fija naqa' proċess x'kien jgħaddu dawk it-3-4 ġimgħat minn meta tkun qattajt l-injam. Tibda taqgħad u tibda tifforma l-gallerija. U żied jgħid li l-kostruzzjoni ta' dawn il-galleriji tinqasam fi 3 partijiet: il-bank ta' taħt, il-vitirjata jew aħjar il-parti ta' twieqi u s-saqaf li kollha huma mżewqa bil-kuluri tradizzjonali tagħhom, fosthom l-aħmar, il-blu u l-abjad. Il-gallerija għandek il-bank ta' taħt inħobb nagħmlu fi 3 biċċiet. Għandek il-parti ta' fuq tal-vitirjata fejn jiġu twieqi li jinfetħu jiġu 3 biċċiet oħra. U mbagħad għandek is-saqaf l-iktar kuluri popolari huwa il-Matador Red, l-aħmar, hemm l-aħdar, hemm Royal Blue u anke Navy Blue, il-blu iċ-ċar u l-blu iskur, u anke bojot. B'dispjaċir, Jesmond temm jgħid li jinsab imħasseb li din is-sena jekk ma nrawmux fuq għad jasal żmien li tispiċċa għal kollox. Il-gallerija tradizzjonali Maltija li min jaf kemm fl-mod dissendika minn warajha jew it-tellaħobs fil-qfief, ġibdet line ta' diversi bloggers fuq siti soċjali fosthom dak ta' Instagram, tant li għandha paġna dedikata għaliha. Intant 4 galleriji se jsibu ruħhom fuq ajruplan mill-flotta tal-Air Malta permezz ta' disin li ħejja Amerikan f'kompetizzjoni tal-linja tal-ajru stess. Galleriji li l-kuluri tagħhom jiddefinixxu l-karattru tipiku Malti u Mediterranju.